Permezz ta' avviż legali ppubblikat mill-Gvern kien iddikjarat li l-istaġun għall-kaċċa tal-gamiem u s-summin fir-rebbija ser ikun miftuħ bejn l-14 ta' April u 33 ta' April, żewġ dati inklużi. Matul dal-perjodu, l-Awtorità ta' Malta għall-Ambjent u l-Ippjanar qalet li l-kwota komplessiva tal-kaċċa għal dan l-istaġun hija ta' 11,000 gamiema u 5,000 summina. Jekk din il-kwota tintlaħaq qabel l-aħħar tal-istaġun, l-istaġun jingħalaq minnu fih. Dwar il-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija, il-Federazzjoni tal-Kaċċaturi u Nassaba Konservazzjonisti qalet li ebda l-legalità mis se tkun ittollerata. L-FKNK se tkun qed tieħu azzjoni dixxiplinarja drastika kontra kull membru li jikser xi regola, sal-punt li ma jkunx permess li tiġi mġedda l-liċenzja tal-kaċċa. L-illegalitajiet kif għad mhux se jiġu tollerati, għax ħabba l-legalitajiet maħniex bessibna nitilfu din il-deroga tal-kaċċa tradizzjonali li tal-Maltin fil-rebbija. Min-naħa l-oħra l-BirdLife Malta ma taqbilx mal-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa u tiċħad kategorikament dak li sar fl-sninimoddija. L-Aqda BirdLife tinsab xettika dwar kemm hemm biżżejjed uffiċjali tal-Pulizija mħarġa biex jikkontrollaw dak li jkun qiegħed iseħħ fl-istaġun tal-kaċċa. Il-BirdLife qed tgħid li bżieda ta' aktar minn 3,000 kaċċatur liċenzjat mis-sena l-oħra fl-istaġun ta' din is-sena mhijiex se tonqos il-kaċċa illegali. Il-BirdLife ma taqbilx mal-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija bħalma kellna l-pożizzjoni tagħna fis-snin ta' qabel. Speċjalment din is-sena fejn qed naraw li ħabba li tneħħiet il-fi għal liċenzji speċjali għandna kważi 9,500 liċenzja. Waqt il-perjodu tad-deroga għat-tielet sena konsekuttiva, kumpanija privata indipendenti ikkummissjonata mill-Gvern ser tkun qed twettaq studju xjentifiku biex tissorvelja l-migrazzjoni tal-gamiem u s-summin fuq il-Gżejjer Maltin.